It-taħwit u l-verżjonijiet differenti fil-programm elettorali tal-Partit Nazzjonalista qed ikompli jiġi nnotat. F'artiklu Sunday Times irrimarkat li hemm wedjiet doppji. Oħrajn issibhom iktar minn darba bi ftit kliem differenti, filwaqt li wedjiet oħra huma nieqsa, u Bernard Grech qabad u semmihom kif ġiġi fl-attivitajiet, iżda meta tmur tfittxhom fil-manifest tiegħu ma ssibhom imkien. It-Times fil-fatt issemmi li wedjiet fuq paġna 199 huma fil-fatt doppji. Dwar dan il-fatt fl-aħħar jiem anki One News staqsa lill-kap nazzjonalista fuq kif hemm wedjiet doppji. Għandi mistoqsija dwar il-programm elettorali li frankament huwa mimli żbalji. Punt 534 huwa kelma b'kelma bħal punt 538. Punt 535 huwa kelma b'kelma bħal punt 539. Punt 536 huwa kelma b'kelma bħal punt 540 u punt 537 huwa kelma b'kelma bħal punt 541. Tgħidli eżatt kemm għandkom punti duplikati fil-programm elettorali. Qegħdin nistressaw xi point jew ieħor, ningrazzjak il-programm elettorali tagħna huwa programm Kelma b'kelma ta' Iżda hawnhekk huwa evidenti li bit-tweġiba tiegħu Grech qed jipprova jagħti x-xemx bl-arbiel, hekk kif numru ta' wedjiet duplikati qed jintużaw biex il-manifest jidher aktar mimli milli fil-fatt hu. Għalhekk komplejna nistaqsu dwar kemm huwa aċċettabbli li fil-kuntratt tiegħu mal-elettorat ikun hemm dan l-ammont kbir ta' żbalji. Aċċettabbli li fil-kuntratt tiegħek man nies ikollok daqstant żbalji. Għandi ċans niltaqa' magħkom inkompli nispjega l-programm elettorali tagħna. It-Times innotat ukoll li Bernard Grech u kandidati nazzjonalisti qed jindirizzaw konferenzi tal-aħbarijiet iħabbru weddiet li lanqas huma mniżla fil-programm elettorali biex tkomplew iqumu d-dubji fuq il-kredibilità li għandu Bernard Grech. Fuq kollox it-Times semmit proposti bħal tal-fond tal-pensjoni lil Partit Laburista nnota kif Bernard Grech irid jitfa' l-pis tal-finanzjament tal-pensjonijiet jiġifieri l-bolla fuq is-settur privat. Dan apparti il-wieda li Bernard Grech iħodd ir-riforma fil-liġi tal-kera ta' qabel l-1995 fejn fi 3 snin Grech inaqqas is-sussidju lil gvern tal-inkwilina l-omorom biex imbagħad gvern nazzjonalista jitfa' l-pis tal-għoli fil-kirjiet fuq l-inkwilin.